Senjuri, grazzi meġdid tal-li għattu magħna għal ftit minuti qabel l-aħbarijiet il-programm Qribna li ta' kuljum jaġġornakom dak kollu li qed jiġri madwarna. Illum ser nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti għas-settur tal-enerġija. Nfakkarkom rapport riċenti tal-Bank Ċentrali jikkonferma dak li dejjem ta' il-Gvern Malti taħt amministrazzjoni Laburista, ġifieri li jkun ta' sosten għal familji Maltin u Awċin li nofru stabilità fil-prezzijiet ta' l-enerġija. Nfakkarkom ukoll però mhux biss f'dan ir-rapport riċenti li ħareġ mill-Bank Ċentrali u anke li ser jkun qed jitkellem aktar dwaru fid-dettall Nolan, però nagħmel referenza wkoll għal dak li kienet qalet l-Unjoni Ewropea fejn kienet qiegħda tikkritika lill-Gvern Malti għal miżuri li qed jieħu kienet qaltlu li ma tistax tibqa' tissussidja il-prezzijiet tal-enerġija kif qed tissussidjhom illum il-ġurnata. Min-naħa tiegħu il-Gvern Malti kien ċar li se jibqa' jkun ta' sosten għal familji Maltin u Awċin u dan ġie kkonfermat f'dan l-istess rapport tal-Bank Ċentrali li min-naħa tiegħu qiegħed jikkonferma li l-Gvern dejjem kien ta' sosten għal familji Maltin u Awċin li f'din ukoll l-atmosfera ta' instabilità li qegħdin ngħixu fiha llum il-ġurnata, referenza wkoll għal dak li qed iseħħ fil-Lvant nofsani u anke permezz tal-gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern Malti dejjem ra kif se jkun tal-qiegħ u ta' spalla għal familji Maltin u Awċin. U anke billi ra li l-prezzijiet tal-enerġija u tal-elettriku jibqgħu stabbli biex dak il-pis ma jerfawx il-poplu Malti u Awċin iżda jkun pis illi jerfa' il-Gvern Malti. Dwar dan u iżjed ħajspekanna iżjed fid-dettall Nolan, nħeġġeġkom issegwu. Nolan. Taf għaliex l-ekonomija ta' Malta baqgħet sejra tajjeb. Fattur wieħed li żguren kien dak li l-Gvern baqa' jagħti s-sussidji tal-enerġija lil kulħadd. Taf ġara f'pajjiżi oħra barra minn Malta. Min-naħa l-oħra Gvern Laburista għaraf kif jgħin lili u lilek prattikament lin-nies kollha. Taf li minkejja kull kritika, pereżempju tiftakar li kemm Ursula von der Leyen, il-President tal-Kummissjoni Ewropea, għaltilna biex inwaqfu s-sussidji. Min-naħa l-oħra, il-Gvern Laburista kien ċar. Baqa' jsostni li l-familji, il-ħaddiema, in-negozji u l-individwi kollha biex iservi tal-qiegħ għall-għoli fil-kontijiet tal-enerġija, dawl u fuel fost l-oħrajn. F'dawn l-aħħar snin, jiġifieri mill-2021 lil hawn, il-Gvern Malti talfu minn 800 miljun euro f'għajnuniet. Dan biex jagħmel tajjeb għaż-żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt biex il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-prezz tal-petrol u tad-diesel u anke dak tal-LPG jibqgħu stabbli u ma jolewx. 800 miljun euro li ġarrom il-Gvern flok dan il-pejs ġarrew il-familji u n-negozji Maltin u Awċin. X'kien jiġri taħt Gvern nazzjonalista? Il-kontijiet jolew għax qalulna is-suq. U jekk jola barra, irid jola f'Malta wkoll. Hekk kien jiġri taħt Gonzi PN u dak għali għadu jemmen il-Partit Nazzjonalista fih. Tiftakar biex taffielek il-pejs tal-kontijiet tad-dawl. Kien dak 5 boxots. Tajjeb li tkun taf li dan meta il-prezz internazzjonali taż-żejt għasbis kien laħaq il-livelli li laħaq f'dawn l-aħħar snin minħabba il-pandemija u l-gwerer f'daqqa. Bilħaq tiftakar ukoll fil-kjuwiet ta' kull aħħar tax-xahar biex tagħti il-petrol jew id-diesel qabel ma jerġa' jogħla. Tiftakar ukoll kif l-istess kien jiġri biċ-ċilindri tal-gass. Illum il-ġurnata il-kontijiet tad-dawl min-naħa l-oħra huma stabbli. Taħt Gvern Laburista mill-2013 lil hawn baqgħu l-istess. Meta fi żmien kienu jgħidulna dan ma jistax ikun. Ejja nifhmu ftit xi jfisser dan ir-roħs għall-familji tagħna. Tnejn min-nies li jgħixu flimkien din is-sena frankaw medja ta' 276 euro u 57 ċenteżmu f'kontijiet tad-dawl u l-ilma. Familja ta' erba' min-naħa l-oħra frankat medja ta' 388 euro u 90 ċenteżmu. L-għajnuna qiegħda wkoll fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Eżempju Ċipru, jekk nieħdu l-eżempju ta' residenza b'żewġ karozzi, waħda diesel u l-oħra petrol, din is-sena kien hemm differenza medja ta' 216 euro u 66 ċenteżmu. Kważi roħs għal Maltin ta' 220 euro. Sentejn ilu meta l-prezzijiet kienu fl-ar tagħhom, dik id-differenza kienet titlaq għal 350 euro. Dik id-differenza li ġab Gvern Laburista fil-ħajja tan-nies. Fimt? Tajjeb illi f'dawn il-ftit minuti kultant infakru wkoll u nagħmlu
bil ma dak li qiegħed jiġri ftit il-bot minn xtutna. Nowli min-naħa tiegħu semma Ċipru, satejn il-bot ajruplan minn Malta li permezz hekk aħna nifhmu iżjed ukoll l-isfidi li qed jaffaċċjaw pajjiżi oħra, il-gvernijiet tagħhom kif qegħdin jirrispondu għal dawn l-isfidi u kif qed jirrispondi gvern Laburista għal sfida li tolqotna tista' tgħid ta' kuljum. Minnaħa tiegħi grazzi tal-li kontu magħna, nselmilkom għalissa għal dan il-programm, inħeġġixkom tibqgħu issegwu anke permezz tal-Facebook page tagħna Ribna fejn hemmhekk inkunu qegħdin intellaw dawn l-istess filmati li taraw ta' kuljum. Ribna hija x-xandal ta' kuljum it-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Nselmilkom u grazzi.